Nsellilkom jien Patri Marcello Ghirlando nistedinkom għal kwarta oħra mal-kelma. Fl-aħħar 3 kwartiet mal-kelma iltqajna ma' Ġesu li jfejjaq in-nies, mhux biss ifejjaqhom imma saħansitra fil-każ ta' bint Ġajru illi jerġa' jagħtiha il-ħajja. Illum nixtieq illi nerġgħu niltaqgħu ma' Ġesu li jfejjaq u jagħti d-dawl lill-lama ta' Ġerico, lil Bartimew bin Timew. Din il-ġrajja, ekku, qisha tkomplija tal-aħħar ġrajja li fuqha tħaddidna Ġesu li jfejjaq it-trux u li mbikkem b'kompassjoni kbira u b'delikatezza kbira. Ftakru f'dik il-ġrajja li fuqha riflettejna fl-aħħar kwarta mal-kelma. Ġesu li joħroġ it-trux u mbikkem mill-folla u kważi b'mod viżiv jurih illi qed jitrasmettilu il-fejqan ġej minn Alla. Billi jdaħħal s-subgħ widnejh, iqiegħed ir-rieq tiegħu fuq il-sinu u b'dak il-kmand bl-Aramajk effata, infetaħ, jerġa' jagħtih id-don tas-smigħ u id-don tal-kelma. U aħna għedna ekku li dan it-trux mbikkem infejjaq b'tant delikatezza minn Ġesu huwa ikona tagħna l-koll. Il-mulej li jiftħilna widnejna biex nisimgħu il-kelma u jagħtina d-don tal-kelma biex nroddu ħajl l-Alla bi kliemna u anki bil-ħajja tagħna. Illum għandna Bartimew, bniedem li ma jarax imma bil-qawwa tal-fidi tiegħu jitlob lil Ġesu jagħtih id-don tant sabiħ tad-dam. Anki dan huwa ikona tagħna. Spiss flama tal-ħajja tagħna, speċjalment ċertu areas tal-ħajja tagħna, forsi anki aħna kif sejrin naraw nistgħu ngħidu ma' Bartimew Ġesu bin David ikollok ħnina minna. Imma qabel ma naqraw is-silta tal-Vanġelu bħas-soltu ejjew ngħidu t-talba sabiħa lill-Ispirtu Santu miktuba mill-Qaddis Papa Giovanni Pawlu II. Spirtu Qaddis, inti l-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti s-saffi dak kollu li jkisser il-bniedem, inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, Spiritu tas-Sliem, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejja, Spiritu Qaddis. Il-ġrajja tal-lum meħuda mill-kapitlu 10 tal-Vanġelu skont San Mark mill-vers 46 sal-vers 52. Rakkont sabiħ immens bħal-huma sbieħ ir-rakkonti ta' San Mark illi mhuwiex ikkumplikat meta jikteb bi-stil sempliċi ħafna, imma s-sempliċità tixet għad-drammatiċità illi San Mark jirnexxielu jittrasmetti fil-ġrajiet kollha tiegħu, sija jekk huma ġrajiet ta' fejqan, sija jekk huma l-eżorċiżmi ta' Ġesu, sija anki jekk huwa it-tagħlim ta' Ġesu. Jiena dejjem inqis dan il-Vanġelu skont San Mark daqs li kieku dramm li jistedinna nidħlu kontinwament fil-ġrajiet li huma rakkuntati. Qisha mixja ta' fidi, hekk fil-fatt, biex aħna nterqu fil-paġni tal-Vanġelu bħal nies ngħidu minnu Ġesu. Biex bil-grazzja tal-Ispirtu fl-aħħar maċ-ċenturjum taħt is-salib ngħidu dan huwa tassew li vental. Imma ejjew imorru għar-rakkont tagħna. Isimgħu x'jikteb San Mark. U waslu Ġerico. Huwa ħireġ minn Ġerico flimkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies. Kien hemm wieħed tal-lab għama jismu Bartimew bin Timew bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq. Dan meta sema li kien Ġesu ta' Nażaret
Qabad jgħajjat u jgħid, Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot, immu aktar beda jgħajjat, bin David, ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u qal sejħulu, u ma sejħu l-ama u qalulu għamel il-qalb, qiegħed isejjalek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabeż fuq riġlejh u mar lejn Ġesu. U Ġesu kellmu qallu xi tridni nagħmillek li nerġa' nara Rabbuni wieġbu l-ama. Mur qallu Ġesu, il-fidi tiegħek fejqitha. U minnu fih reġa' beda jara u baqa' mixi warajh fit-triq. Interessanti għandna kottra kbira ta' nies mixja ma' Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu u Bartimew l-ama. Folla kbira li qisu bħal donnu ma jinbidel xejn fiha u individwu illi joħroġ talba mimlija fidi minn qalbu u Ġesu jismagħha u jagħtih id-don tal-fejqan. Ġesu spiss kien jgħaddi minn Ġeriko, din il-belt mhux bogħod mill-baħar il-mejjed, belt oasi għaliex kien hemm l-ilmijiet minkejja sħana matul is-sena kollha, belt kbira fi żmien Ġesu, belt li kien fiha wkoll palazz kbir mibni mis-Sultan Erodi l-Kbir. Il-Winter Palace kien jinżel fix-xitwa, jidher li kien iħoss il-Bart Ġerusalemm fix-xitwa. Kienet belt saċerdotali, jiġifieri kienu jgħixu ħafna fiha il-qassisin u l-familji tagħhom u l-Leviti daw kollha li kienu jaqdu fit-Tempju. Li ma kienux jgħixu Ġerusalemm, kienu jitilgħu Ġerusalemm meta kien imisshom bir-roster skont il-klassi tagħhom. Pereżempju għandna l-Zakkarija minn Ankara li kien mill-klassi ta' Abija, missier Ġwanni l-Battista. U mbagħad x'injaqdu fit-Tempju jerġgħu lura fil-belt jew fil-raħal tagħhom. Jien nimmaġina li kien hemm ħafna li kienu jagħtu servizz fit-Tempju, kurżità kbira biex jaraw lil dan Ġesu ta' Nażaret li tant kien qed jingħad fuqu biex jisimgħu xi kelma tiegħu. Dik il-konfużjoni ta' folla, però kien hemm anki dan l-ama Bartimew, issa Aramajk li jfisser bin Timew. Dan kien jgħaddi l-ġranet imgeżwer fil-mantar tiegħu, is-sigurezza tiegħu, is-sigurtà tiegħu, id-dar tiegħu, il-protezzjoni tiegħu, mix-xemx, misħana, mill-qilla tax-xemx, bil-qiegħda ma' ġenb it-triq. Tal-lab li kien jaqla l-ħobża ta' kuljum, ma kienx hemm social security dak iż-żmien. Ekku, tal-lab li ma setax jaħdem għax ama u għalhekk jitlob il-ħobża ta' kuljum billi jittallab bil-qiegħda ma' ġenb ta' triq. Kien għamli ma muxtrux, kien sema li kienet jgħaddi Ġesu, fuq Ġesu xi kelma kien sema żgur. Fuq Ġesu kien sema li kien kapaċi jagħti anki id-dawl lill-omja, is-smigħ lit-torox, il-kelma lill-imbikmin. Kien sema li Ġesu kellu qawwa fuq l-ispirti riżina, x'ma jgħajjatx minn qalbu minkejja li sibtuh kemm il-darba Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Indejjem tiġini f'moħħi b'nofs ċajta il-kanzunetta ta' Elvis Presley, It's now or never. Hekk irraġuna Bartimew, issa l-mument illi jitlob l-aħjar u l-eżes ħaġa lil Ġesu, id-dawl ta' jnejh. U nissiktuh minnu tal-lab ama biex jgħajjat u jkisser il-kaos ta' dawk in-nies madwar Ġesu. Imma l-mulej Ġesu jisma' l-karba, dejjem jisma' talba magħmula bil-fidi. U għallajta insistenti bin David, ikollok ħnina minni, Ġesu jsejjaħ lil-lama. Interessanti meta jgħidulu għamel il-qalb, kulħadd drabu pep wara, qiegħed isejjalek,
dak tajjar il-mantar minn fuqu, tajjar dak kollu li kien jagħtih sigurtà, u nxteħet qabeż fuq rijlejh u mar ħdejn Ġesu. Id-dialogu huwa sempliċissimu. Dialogu ta' fidi, aħbar tajba l-Bartimew. Illa li xad-domanda ta' Ġesu xi tridni nagħmillek li nerġa' nara Rabbu wieġbu l-ama. M'għandniex paroli fil-vojt kif inti, kif inhi ommok, kif inhu missierek. M'għandniex paroli imma għandna talba preċiża martell illi jolqot preċiżament il-musmar. Li nara mallem, Rabbuni hija l-kelma Ramajka l-mallem tiegħi. Li nara mallem, araw il-fidi setet ma kienx perfetta fis-sens li Bartimew forsi ma kienx eżattament min kien Ġesu, imma mill-ftit għarfien li kellu l-fidi fih. Kien jaf li kien bin David, kien jaf li kien mallem li nara Rabbuni. U Ġesu jippremja dik il-fidi. Mur għallu Ġesu, il-fidi tiegħek fejn idek. U dak u minnu fih reġa' beda jara. Mhux biss jara fiżikament, imma jara lill mallem tiegħu fil-verità, jara lil Ġesu, jemmen f'Ġesu, jesperjenza lil Ġesu kemm sabiħa. Mhix biss kwistjoni ta' fejqan ta' ama fiżika, imma ta' ftuħ il-qalb għall-persuna ta' Ġesu. Il-fidi ta' Bartimew it-tallab ama ta' Ġeriko tiftaħlu qalbu għal Ġesu. Mhux kurzità bħalma forsi kienet il-folla kbira madwar Ġesu, mhux biex jissindikaw u jaraw min kien Ġesu mingħajr ma jħallihom ibiddilhom, imma fidi illi twasslu biex jirċievi il-fejqan u s-salvazzjoni. Il-fidi tiegħek salvatek fejn idek u nistgħu ngħidu wkoll il-fidi tiegħek salvatek. U sar dixxiplu ta' ila li San Mark jgħid u baqa' miexi warajh fit-triq. Ovvjament li timxi wara Ġesu mhux biss kwistjoni li mexa xi kilometru miegħu fit-triq ta' Ġeriko lejn Ġerusalemm, imma ntrabat miegħu. Sar dixxiplu tiegħu. Araw xi ġmien ta' fidi. Xi kona sabiħa huwa Bartimew Bintimew l-ama mfejja ta' Ġeriko. Ġesu jgħaddi spiss fil-kaos, fil-konfużjoni, fir-rutina, sikta jew ma tantx sikta tal-ħajja tagħna. U aħna mobbijin blama spiritwali xi kultant bit-toqol tagħna, bil-biżgħat tagħna. Ekku, imsejħin biex ikollna l-fidi ta' Bartimew. U lil Ġesu f'kull ċirkustanza ngħidulu, nokorbulu minn qalbna, it-talba tal-fidi, il-karba tal-fidi. U ngħidulu Ġesu bin David, ikollok nina minni. Ir-raġuni tagħna, id-dinja tgħidilna Ġesu mhux se jagħmillek xejn, Ġesu huwa xi ħaġa tal-antik, Ġesu huwa xi ħaġa tal-Medjuevu, aħna qegħdin fi żmien il-progress. Ġesu bin David, ikollok nina minni. Jalla niltaqgħu ma' Ġesu f'kull ċirkustanza imwera tal-ħajja tagħna. Ħalli għad-domanda tiegħu xi tridni nagħmillek. Bħal Bartimew ngħidulu li nara mallem, li nisma' kelmtek, li nitfarrax bil-preżenza tiegħek, li tfejjaqni mill-biżgħat tiegħek, illi tenni nġor l-inkwiet tal-ħajja ta' kuljum, id-diffikultajiet tal-ħajja ta' kuljum, illi tfejjaq il-qalbi mill-inċertezza tal-futur, illi tfejjaqni mill-ansjetà, illi ma tiġix minnek, li nara mallem. Jalla l-laqgħa tagħna ma' Ġesu tfejjaqna, tqawwina biex mhux biss infiequ, imma fuq kollox
nibqgħu mixja wara. Insellmilkom.